Waqt intervista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Roberta Bella reaġixxa għal każ li ħassat il-pajjiż aktar kmieni din il-ġimgħa li ra l-omiċidju ta' Nicolette Girxi fl-għomor ta' 48 sena. Filwaqt li sellem il-memorja ta' Girxi, Dottora Bella tkellem kif il-Gvern diġà għamel bidliet leġislattivi f'dan il-kuntest bilan li l-liġi twiesen ir-realtajiet tal-lum. Hawn semma t-tibdiliet prunati mill-inkjesta Valencia, primarjament l-introduzzjoni tal-kunċett tal-femiċidju. Kienet hemmhekk bidla leġislattiva importanti li kienet teħtieġ ukoll element ta' ħsieb u element ta' kuraġġ biex tiġi introdotta ma' minnija għaliex nemmnu li din hija realtà illi ridu nibqgħu niġġildula bis-saħħa. Mhux biss meta nitkellmu fuq femiċidju imma kontra kwalunkwe vjolenza, partikolarment meta nitkellmu fuq il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru, kemm meta jkollha konsegwenzi ta' femiċidju u anke meta jkollha konsegwenzi oħrajn. Apparti minn hekk, Dottora Bella elenka numru ta' bidliet oħra f'dan is-settur bħal twaqqif tal-Victim Support Unit u t-tisjih fir-riżors uman fil-qorti fejn hemm żewġ ġudikanti ffukati fuq kawżi ta' vjolenza domestika biex triplaw is-seduti ta' dawn il-każijiet. Hawn semma wkoll li twaqqif ta' skwadra speċjalizzata f'dan il-korp tal-Pulizija li tieħu ħsieb dawn il-każijiet u qal kif fix-xhur li ġejjin se tissok tal-ħidma dwar il-panic alarms u l-electronic tagging. Il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar il-każ ta' żagħżugħ Daniel Joseph Meli u tenna li l-Gvern qiegħed f'kuntatt kontinwu mal-familja tiegħu. Dottora Bella sostna kif il-Gvern rid jibqa' jirrispetta l-kumplessitajiet legali tal-każ fid-dawl li Meli aċċetta biex jiġi estradit b'mod volontarju. Filwaqt li appella biex l-Oppożizzjoni ma tagħmilx ballun politiku minn dan il-każ, Dottora Bella sostna kif il-Gvern qiegħed jara kif se jgħin liż-żagħżugħ u lill-familja tiegħu. Nevalwaw kull mezz fil-parametri legali biex sa fejn huwa possibbli l-ġustizzja f'dan il-każ tinstema' ġewwa pajjiżna, il-proċess ġudizzjarju isir ġewwa pajjiżna, jiġifieri anke wkoll ħarisna lejn x'jiġri meta inti għandek aċċettazzjoni volontarja tindividwu kif kellek f'dan il-każ biex jiġi estradit jekk għandux jiġi introdott mezz legali ulterjuri fej dak li jkun jista' jirtira dik l-aċċettazzjoni volontarja. Filwaqt li qegħdin jiġu esplorati għażliet oħra, il-Prim Ministru tenna kif il-każ se jibqa' jarah bħala ġenitur u li permezz tal-Gvern jittieħdu deċiżjonijiet li jkunu fl-aħjar interess bħala soċjetà.